xi 12 sen ilu dana it-tifla waqt li kont qiegħed id-dar fis-sajf indunat li għandi swelling fil-left, fis-sider tal-left. U jiena ma tajtx każ qed tifhem. Però xi ftit ġranet wara indunajt għax kelli flokk abjad u rqad bih. U ndunajt li tebba bid-demm. U mbagħad jisni hekk qatt mela għandna xi ħaġa u xi ħaġa hemm. U tkellimt mal-mara insomma u da qalt li aħjar tkellem tabib. U morna insomma kellimt it-tabib qalli aħjar nirreferik lill-kururgu l-speċjalista. U għamilt l-appuntament u mort privat u kellimni insomma u ċċekkjani għalli aħjar nagħmlu appuntament għal meta nagħmlu l-operation. Għatlu hekk għalli ma l-operation għalli ma nagħmilekx mill-ewwel. Insomma, wasal il-ġurnata tal-operation u l-għada qomt insomma u ma bdejt nara xejn u jiena l-operation jiri tant kienet dana li fejjala kważi tinduna x'ma tarax is-sider u mbagħad in-nibdu. Il-messaġġ tiegħi huwa li l-irġiel, alright, ma jkunx hawn percentaġġ kbir ngħidu 1 jew 2%. Qed tifhem. Imma kien hemm min tqajt ma' rġiel ukoll meta mmur l-isptar. Ġiel tqajt ma' rġiel, ġifieri wieħed ta' jew tnejn. Imma huwa dana billi ċċekkjaw naqra sidirhom u jekk iħossu xi boċċa għalli naqs jitkellmu ma' tabib u jgħidu isma' jiena m'għandix xi ħaġa u jista' ma jkunx xejn ukoll. Imma ħjar tkun on the safe side.